Il-Gvern qed jieħu wisq fit-tul fejn jidħlu każijiet ta' livell għoli ta' korruzzjoni f'pajjiżna. Din kienet iċ-ċanfira li waslet mingħand il-Kummissjoni Ewropea sabiex pajjiżna ma jieħux fit-tul biex jinvestiga u jittermina proċeduri li għaddejjin fil-qorti f'dan ir-rigward. F'rapport annwali li kien ippubblikat l-erba' ġiet osservata l-effiċjenza tal-ġustizzja f'pajjiżna, partikolarment f'dak li għandu x'jaqsam mat-tul tal-proċeduri fiq-Qrati Maltin, hekk kif jidher li dan il-proċess sejjer lura. Il-Kummissjoni Ewropea qalet li minkejja żieda fir-riżorsi allokati sabiex ikunu investigati l-partijiet konċernati, l-investigazzjonijiet dwar il-każi ta' korruzzjoni xorta waħda qed jieħdu fit-tul, konferma li anke f'dan ir-rigward il-Gvern ta' Robert Abela falla bi kbir. L-istess Kummissjoni saħqet li hemm bżonn li Malta tinvolvi iktar il-ġudikatura fil-proċess tal-ħatra tal-Prim Imħallef. Bħalissa qudiem ir-rati ta' pajjiżna hemm aktar minn 15,000 każ pendenti ta' natura kriminali, fosthom aktar minn 1,400 inkjesta maġisterjali, kważi 2,500 kumpilazzjoni, aktar minn 4,000 kawża tad-distrett u kważi 1,500 kawża dwar il-familja, fosthom dawk dwar vjolenza domestika. Dan fil-waqt li sissa l-Parlament qatt m'għandu l-ebda proposta ta' liġi biex il-Gvern jipprova jindirizza din is-sitwazzjoni gravi illi ġabet kundanna oħra mill-Kummissjoni Ewropea.